isegwuna permezz ta' UTV u l-mezzi soċjali tas-santwarju, dawk li xtaqu jiġu hawnhekk magħna u għal xi mod jew ieħor mhumiex hawnhekk preżenti. Ejjew nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni li l-Mulej sejħilna għaliha fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kull bniedem għandu bżonn id-dawl tal-qalb, id-dawl tal-moħħ, id-deċiżjonijiet li nagħmlu, l-ħajja li ngħixu. Illum Ġesu se jiltaqa' wieħed ma' wieħed nieqes mid-dawl. Lawlilkom ħuti itolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli tas-smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurak, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sem. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben. Għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek, ħajkun jisħoqilna dak li inti twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan. Flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-Mulej. Għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus. Xandru, faħru u niedu. Il-Mulej salva l-poplu tiegħu flimkien. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, kbir femilu il-Mulej magħna. Kbir femilu l-Mulej magħna. Meta l-Mulej reġġa' lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-sienna ngħidu flimkien, kbir femilu l-Mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-Mulej magħhom, kbir femilu l-Mulej magħna, u aħna Qari mill-ittra lil-Lut. Kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin qiegħed għall-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sakrifiċċji għad-nubiet. U dak li jista' jgħader lil dawk li ma jafux u li jiżbaljaw. Għax huwa mlibbes bid-djufija u minħabba f'hekk għandu joffri sakrifiċċju għad-nubiet tiegħu wkoll bħalma joffrihom għad-nubiet. Duħajr li Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien jgħid bin David ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal sejħulu. Huma sejħu l-ama u qalulu għamel il-qalb qum qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabes fuq riġlejh u mar lejn Ġesu. U Ġesu kellmu qallu, xi tridni nagħmellek? Li nerġa' nagħmel kemm hija ħaġa diffiċli għal persuna li twildet hekk jew li f'nofs ħajjitha jew lejn l-aħħar ta' ħajjitha titlef id-dawl. Imma minn barra id-dlam
fiżiku il-bniedem jista' jgħaddi minn tip ta' dalma oħra. Dalma li l-bniedem quddiem ċerti esperjenzi u ċerti domandi iġibu daru mal-ħajt. Pereżempju, ħajjenna biex minn minna għaddej bħalissa, jew minn minna għadda jew se jgħaddi, ikollu l-kuraġġ jgħidlu mulej, Ġesu, ikollok ħnina minni. Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Ħammurru bil-mod. Il-Vanġelu ta' San Mark, f'dan il-miraklu, l-uniku wieħed jissejjaħ l-isem. Nafu x'jismu. Dak ir-raġel kien Bartimew bin Timew. Nafu ismu. Fl-ebda miraklu titella l-qalb tal-bniedem. L-iktar tal-midneb li jinsab fid-dlam. Tila lejn Ġerusalem biex dan id-dlam li jista' jdawwarna jixħet id-dawl fih li l-bniedem ikollu bżonn fil-ħajja tiegħu. Kif sema li Ġesu kien ġej, jibda jgħajatlu. Interessanti li mal-ewwel għajta isiktuh. Inti fil-ġenb ta' triq, inti x'kapaċi tagħmel? X'jagħmel bniedem nieqes mid-dawl fil-ġenb ta' triq? Ħaġa waħda kapaċi jagħmel, jittallab. Il-ġurnata kollha n-nies għaddejjin iktar beda jgħajat. U Ġesu jieqaf. Kemm sabiħa, kull kelma. In-nies bdew jgħajtu miegħu. U dan illi ra lil Ġesu għaddej issa jaraħ jieqaf. Sejħulu. Ġesu jieqaf quddiemek, quddiem il-bżonnijiet tiegħek. Kapaċi jaqra x'hemm f'qalbek issa. Jaf x'tixtieq. Jaf x'qed idejqek u jaf x'qed iserħek. L-koll kemm aħna għamel il-qalb. M'hemm l-ebda dlam li huwa aqwa minn Kristu. M'hemm l-ebda dnub li hu ikbar minn Kristu. M'hemm l-ebda xitan li jista' jaffeċ il-Kristu. M'hemm l-ebda mewt li rebħet il-Kristu. U Kristu dan għamlu biex int tirbaħ miegħu. Tirbaħ ix-xitan, tirbaħ il-mewt, tirbaħ id-dnub, tirbaħ id-dwejja, tirbaħ il-qtih il-qalb. Għamel il-qalb. Kemm hawn min għandu bżonn jismagħha dil-kelma lejla. L-aktar dawk li għaddejjin minn xi tip ta' ansjetà, depressjoni jew qtih il-qalb. Għamel il-qalb. Ġesu għadu jħobbok, għadu jiġri warajk. Irid jagħtik għarkub tejjhom quddiem l-Ewkaristija. Aħna laqqas baqanna saħħa biex nagħmlu l-ġesti tal-quddisa u l-ġesti tal-karità u l-ġesti liturġiċi. Għaliex? Għax ħakmitna l-bruda, Fader m'għandix ċans. La nitolbu, la nkunu ma' xulxin id-dar, la naħsbu f'xulxin, la nitolbu għal xulxin, la quddis, tlaqna l-quddis tal-ħadd, għal feqed tgħix ħabib. Għalhekk ta' u mbagħad għalhekk jew nitħejjew ruħna l-weekend li ġej. Ħafna jgħidulu tal-Halloween. Aħna mhux ħdejn il-Madonna ta' Pinu hawnhekk. Isiru ħafna mirakli ta' dawl, ta' paċi tal-qalb. Ikun hemm nies li qegħdin fid-dlam fl-aħjar ta' żgħożithom. Ikun hemm koppji li għaddejjin mid-dlam tal-kriżi. Jiġu ħdejn il-Madonna il-midneb li jkun qata' qalbu minn kollox u minn kulħadd. Imma il-Madonna ġibu ħdejn bina Ġesu. Xi tridni li nagħmellek? Hekk qed tgħidilna l-Madonna. Quddiem soċjetà f'dan l-sema u l-arda kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul,
natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mhux mertu tagħna. Hemm barrem ħafna nies aħjar minna, qaddisin iktar minna, imma ġbart lilna l-midinbin konvertiti. U issa nitolbu l-Ispirtu Santu jimla l-qalb tagħna biex inresqu talbna. Għal Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton waqt il-vista pastorali, il-katekisti, il-ġenituri, is-seminaristi, dawk li se jipritkaw il-lejla għada nitolbu ħafna għalihom ħalli jsir ħafna ġid fix-xandir tal-smana. Tolbu għall-eżistana mejtin, hekk biex il-mulejja tina fidu fiduċja ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm kif turina il-pittura fil-kwadru devotu għażiż tal-Madonna ta' Pinu fejn il-qabar huwa vojt mhux bis-salija u għall-bina imma wkoll għalina u għall-eżistana mejtin. Nitolbu minn hawn ftit ieħor joħorġu l-helpers tas-santwarju u jkun hemm l-offerta fl-offertorju. Darba fix-xahar nagħmlu ftit speċjali biex nagħtu. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Alla tal-ħolqien kollu fit-triq tal-Kardinal Hobbes illi qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom, nerfo qlubna l-fuq, nizzuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt d-dinja. Bat il-libnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox bimbarra dnub. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna d-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna għalhekk mal-anġli mal-qaddisin infaħruku bil-qalb minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara lik laħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tantu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ħutna l-mejtin, il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju, il-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna. Għanna l-Ġesu hawnhekk nagħmlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja tina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna nkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħed mill-bit tad-dinja. Għenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħed mill-bit tad-dinja. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħid mill-bit tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dik l-ikla tal-ħaruf.